Hard Rock Cafe għażlu lill-grupp Malti Winter Moods biex jingħaqad parti mill-familja tal-mijiet ta' artisti internazzjonali biex jikkontribwixxu għal kollezzjoni ta' memorabilia tal-istabiliment. Winter Moods iffirmaw il-kitarra li ser tkun eżibita flimkien mal-qmis f'Hard Rock Cafe ta' San Ġiljan u Hard Rock Cafe fil-Valletta Waterfront. Il-kantant Ivan Grek qal li jinsabu onorati li se jingħaqdu ma' wħud mill-idoli tagħhom biex jagħmlu parti mill-familja ta' Hard Rock Cafe u għalhekk qed jagħtu żewġ oġġetti li huma sinonimi ma' Winter Moods. Barra memorabilia wkoll se jintwaraw il-videos tagħna fil-Hard Rock, fiċ-chains ta' Hard Rock, ħajkun hemm il-video ta' Marigold u l-video ta' My Neverland. U qed nistennew li qed naħdmu fuq video ġdid li l-qudiem ukoll se jkun parti mill-mużika tagħna tista' tgħid fil-chains ta' Hard Rock. Il-grupp ippreżenta l-kitarra l-bajda użata fil-video tad-diska tagħhom Marigold, kif ukoll il-qmis bis-salib ta' Malta li libes Ivan Grek waqt il-kunċert memorabbli li sar fuq il-Fosos tal-Furjana fl-2010. Preżenti għall-avveniment kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura u l-Gvern Lokali José Herrera, fejn qal il-kisbiet mużikali ta' Winter Moods f'dawn l-aħħar 30 sena huma notevoli ħafna. U għafaxħar il-grupp Malti u ferħilhom għal rikonoxximent internazzjonali tal-ħidma tagħhom. Waqt is-serata Winter Moods taw kunċert intimu li inkludaw uħud mill-iktar suċċessi tagħhom, Marigold, My Neverland u Hang On to Your Smile. Hard Rock Cafe ser jagħti s-sapport lil Winter Moods fil-kollaborazzjoni riċenti ma' Puttinu Cares. Is-CD tal-grupp li jinkludi Miss You ma' Joseph Calleja u d-diska klassika Maltija Xemx ser tkun tista' tinkiseb mill-istabiliment ta' Hard Rock Cafe għal donazzjoni ta' €5 biss.